Ninsabu fi stadju importanti fl-istorja ta' pajjiżna, illi fih jew nissoktaw fit-triq ta' suċċessi li qbadna jew inreġġaw lura l-arloġġ. Dan wissieħ id-deputat Prim Minsitru Louis Grech waqt intervista fuq One Radio ftit jiem wara li ħabbar li minħabba raġunijiet personali mhuwiex se jikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Grech fisser illi l-Gvern Laburista mhux biss kien ta' suċċess fl-oqsma prinċipali fl-aħħar 4 snin imma ħassib il-minoranzi biex bekk kull parti tas-soċjetà imxiet il-qudiem. Aħna minna d-differenza f'ħafna nies individwali, f'ħafna niċeċ, f'ħafna setturi tas-soċjetà li normalment ħadd ma kien jaħseb fuqhom. U naħseb li din hija xi ħaġa li tina sodisfazzjon. Aħna rridu nkunu ċari neqgħu għaddejn bil-politika li għandu l-Gvern Laburista. U għalhekk huwa essenzjali li jkun hemm Gvern Laburista biex dik il-politika kemm fl-ekonomija, kemm fil-finanzi, kemm fis-soċjal, kemm fid-dimensjoni tal-affarijiet l-oħra li aħna fil-programm tagħna jibqgħu għaddejjin allura wieħed ukoll jista' jkompli joħloq il-ġid. Dan irrikonoxxew bosta aġenziji u istituzzjonijiet internazzjonali fosthom il-Kummissjoni Ewropea li riċentament wissiet hi wkoll kif is-suċċess li qed jikseb pajjiżna jista' jintilef jekk ikun hemm bidla fit-tmexxija. Però qalet ukoll sakemm il-politika li hemm illum preżenti tkompli titħadden. Jiġifieri jekk inti ħajkollok tibdil fil-tip ta' politika kif konna qed immexxu l-ekonomija, l-finanzi u anke l-element soċjali, allura l-affarijiet jistgħu ma jaqgħux hemm. U għalhekk ma jittieħed xejn for granted. Fid-dinja jkun iblaħmi jieħu l-affarijiet bħala ben fatt. Dawn huma ma waqgħux mis-sema dawk kellhom bżonn strateġija, ħsieb, pjan. Għaldaqstant saħaq Louis Grech id-deċiżjoni ta' ċittadini li jħobb lil pajjiżu fit-3 ta' Ġunju li ġej hi waħda ċara. Jekk aħna rridu nkomplu għaddejn f'dit triq, allura jkollok tivvota l-Gvern Laburista. Jekk inti trid li l-affarijiet jibda jkun hemm konfużjoni, jekk trid li terġa' tibda tmur lura minn dak kollu li għamilt, jibda jkollok jiġifieri esperjenza li ħad tkun tfixkel il-pajjiżna fl-iżvilupp tiegħu, allura mbagħad wieħed jirriskja ħafna l-pajjiżna.